Hello, jiena Marcia Grima, naħdem assistent kuratur fil-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija l-Belt. L-oġġett li għażilt huwa figurin żgħir ta' tafal li ġiet skoperta fl-1915 Ħal Tarxien. Tara dan l-oġġett tajt għaw xadlet. Dan l-oġġett għandu iktar minn 5,000 sena. Instab fl-1915 fit-tempju ta' Ħal Tarxien mill-arkeologu 𝗧𝗿𝗏𝗀𝗁 li kien tabib ukoll kien l-ewwel kuratur tal-mużew li kellna hawn Malta. Sfortunatament ma nafux eżatti fej kien instab għax instab fil-ħamrija li kien ġa skavat. Ġifieri xi ħaġa mill-istorja intilfet li nafu żgur li instab ġo post ta' ritwal, jiġifieri fit-tempji li nsejħulhom it-tempji ta' Ħal Tarxien. U għandna wkoll in-notebooks li ħalla tal-excavation 𝗧𝗿𝗏𝗀𝗁 imma bħala kuntest daqshekk għandna. Nafu, għal-qas naħsbu li huwa oġġett uman, għandek ir-ras, għandek l-idejn, iż-żaq. Imma huwa xi ħaġa li ġie magħmul iktar minn 5,000 sena ilu u li nippruvaw nagħmlu aħna li nidħlu daqsxejn fil-moħħ tal-persuna li ħolqu u forsi għal min kien għamilha din l-oġġett jew għamlitha għax setat kienet mara, ovvjament. Veru ma jagħmilx ħafna dettall bħala features biex tidher sabiħa bħala wiċċ, imma nistgħu naraw illi s-sider huwa prominenti u hemm żgħaq kbira illi hemm min jinterpreta li forsi hija mara tqila. Jekk indawruha tara illi hawn sforz u hemm tifsira f'din l-oġġett. Veru m'għandniex xi ħaġa miktuba fuqha minn dak iż-żmien, jiġifieri l-idea tagħna diħlin hawnhekk, imma meta tħares lejha tara daqqiet il-marki li saru li forsi setet kienet ix-xibka tad-dar. Ukoll li hu interessanti huwa li daħlu dawn il-biċċi ta' artsell, shells, għandek mad-dar u anki għandek quddiem. Jiġifieri forsi il-fatt li instab fil-kuntest ta' monument li nsejħula tempju, jiġifieri ġo kuntest ritwali. U il-fatt li hawn dawn il-features jew forsi setat jagħtiha xi ħaġa ta' poter. Nixtieq ukoll naħseb ftit min kien il-persuna li forsi kien iżommu dal-oġġett għax huwa oġġett li qgħod fl-idejn huwa oġġett li mhux xi ħaġa li tagħmilha mal-ħajt ma iddawwarha u kull darba li ddawwarha tara xi ħaġa li saqsi għalfejn jagħmilha u jew għalfejn għamlitha. Inkredibbli li hekk li hemm xi ħadd li forsi ħass li kellu dan l-oġġett li kien forsi se joffri lil din il-persuna xi protezzjoni jew jgħinha biex jgħaddilha xi ħaġa li kien forsi xi mart. Jekk ġenwinament kienet ilha, ġifieri naħseb jekk seta' jgħinha fil-ħlas, naħseb l-iktar wieħed mill-iktar affarijiet potenti li stajt ikollok fiż-żminijiet kollha.